Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu, il-mulej magħkom. Inġibarna hawnhekk il-lejla ħalli flimkien niċċelebraw l-Ewkaristija fil-jum tal-Ħadd, jum il-mulej. Illum sejrin nisimgħu lil Ġesu illi f'Ċesarija ta' Filippu lil idur fuq id-dixxipli tiegħu u jgħidilhom intom min tgħidu illi hija. Ejjew din il-mistoqsija nagħmluha lilna nfusna llum. Aħna min ngħidu li huwa Ġesu għalina. Xi jfisser illi nemmnu f'Ġesu. U nitolbu maħfra għal dawk id-drabi meta aħna ma għexniex skont dak li nistqarru, aħna li aħna insara u d-dixxipli tal-mulej. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li jkompluti, li ngħaddimt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt it-tmirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewwien u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inverħu, naduraw, natu ċir. Irrodulek ħaj għal-glorja ħniena tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier. Inti tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi l-nubiet tad-dinja il-qalb tagħna. Inti qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina għaliex int waħdek Qadis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Din l-Ewkaristija qegħdin nofruha għall-erwieħ tal-benefatturi ta' dan is-santwarju u għal dawk kollha illi talbuna nitolbu għalihom. Insellmu wkoll li dawk li qegħdin isegwuna permezz tar-radju. U Alla inti taqqat il-fidili tiegħek flimkien bil-femiet kollha tagħhom u tiġiborhom rieda waħda bejniethom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid illi inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja, il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew ilena bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u mjekkejx u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej lil Sebna, dak li jieħu ħsieb il-palazz tas-sultan. Inwarbek minn postok u nneħħik minn fejn qiegħed. Dakinhar insejjaħ il-qaddej tiegħi, Eljakim bin Ħilkija, inlibsu l-libsa tiegħek u nħażmu bit-terħa tiegħek u nagħtih f'idejh il-ħakma tiegħek u jkun missier għal min jammar f'Ġerusalemm u għad-dar ta' Ġuda. Inqiegħed muftieħ dar David fuq spalleħ. Jiftaħu u ħadd ma jagħlaq. Jagħlaqu u ħadd ma jiftaħ. U nwaħħlu bħal musmar ma' ħajt fis-sod u jkun tron glorjuż għal dar missieru. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu, it-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. Inrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi quddiem l-Allat rrid nannilek b'wiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek, it-tieba tal-mulej. Inrodlok ħajr għat-tieba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattar li l-qawwa f'ruħi.
it-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. Kbir il-mulej imma jieħu ħsieb iż-żgħar u għalkemm fil-għoli jaraf mill-bogħod. Il-mulej iżomm kelmtu miegħi, it-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. It-tieba tiegħek mulej tibqa'. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, kemm huma kbar l-għana, l-erf u l-għaqal ta' Alla. Kemm tassew ħadd ma jista' jarbel il-ġudizzju tiegħu u jifhem it-traqat tiegħu. Għax min qatt għaraf moħħ il-mulej, min qatt kien il-kunsillier tiegħu, min qatt tah l-ewwel biex jisħoqlu l-ħlas. Kollox ġej minnu, kollox permezz tiegħu, kollox għalih. Lilu l-glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Nqumu bil-wilf Alleluja. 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 Inti Petru u fuq din il-blata jiena nibni l-knisja tiegħi u s-settat tal-infern ma jelbuwiex. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom min jgħidu n-nies illi huwa bin il-bniedem. Huma weġbuh xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tajdu li jien staqsihom. U qabes Xmun Pietru qallu inti il-Messija bin Alla il-ħaj. U Ġesu wieġbu qallu ħini jien Xmun bin Ġona għaliex mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan imma missieri li hu fis-smewiet. U jiena ngħidlek inti Pietru u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jiena tik l-infietaħ tas-saltna ta' smewiet u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewiet u kull ma tħoll fuq l-art ikun maħlul fis-smewiet. Imbagħad li d-dixxipli tiegħu issihom biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li huwa il-Messija. Il-kelma tal-mulej. Kif forsi tafu u smajtu, f'dawn l-aħħar snin f'pajjiżna kull sena qiegħda ssir konferenza jisimha l-Istat tan-Nazzjon, illi fija jippruvaw permezz ta' surveys u ta' studji xjentifiċi, riċerka xjentifika jippruvaw jaqraw pajjiżna it-tibdiliet li għaddej minnhom u kif Malta tagħna qiegħda tinbidel. U interessanti li waħda mill-mistoqsijiet illi staqsew f'dawk is-surveys li jagħmlu kienet lin-nies jekk jemmnux falla f'Malta. Ġifieri lin-nies Maltin bħalna staqsew. U r-risposta kienet xi 90% tal-popolazzjoni tagħna temmen falla jew temmen f'xi Alla, temmen f'xi ħaġa. Ma mbagħad staqsewhom imma ir-reliġjon dak li inti temmen fih tagħmel differenza fil-ħajja tiegħek xejn inti tiġi biex tiddeċiedi tagħmel deċiżjoni. U n-numru hemmhekk jonqos u bil-kbir madwar 50% biss jikkonsidraw ir-reliġjon, il-fidi dak li jemmnu fih bħala importanti għad-deċiżjoni li jagħmlu. Jiġifieri ngħidu jekk niġbru 10 min nies ġo kamra f'pajjiżna, 9 minnhom jgħidu li jemmnu. Imma 5 minnhom jgħidu li dak li jemmnu fih, jekk jemmnu, mhuwiex rilevanti għal ħajja tagħhom. Id-deċiżjonijiet tagħhom ma jibnuhomx fuq dak li forsi jemmnu fih. U jien naħseb li dan għandu jġalna naħsbu. Għaliex dak ifisser li hemm qasma bejn dak li n-nies temmen jew tgħid li temmen u dak li tgħix.
Jidher li f'pajjiżna fostna qegħdin jikbru n-nies li għalihom il-fidi mhijiex rilevanti. U forsi għalin huwa faċli jinwaħħlu fid-dinja. Fid-dinja li jinbidlet, f'Malta li jinbidlet. Jista' jkun imma illi il-fidi ir-reliġjon mhijiex rilevanti għaliex huwa aħna illi ir-risposti li qegħdin nagħtu huma risposti li kienu tajbin 10-20 sena ilu u ma ndunajniex il-pajjiżna inbidel u hemm bżonn ta' risposti differenti. Jista' jkun illi huwa aħna stess li l-fidi tagħna qegħdin nagħmluha irrilevanti għaliex maħniex nindunaw illi qegħdin nitkellmu alfabet differenti. Tgħidu li ma dan kollu x'għandu x'jaqsam mal-Vanġelu tal-lum. Ejjew morru lejn il-Vanġelu. Il-Vanġelu tal-lum huwa Vanġelu pjuttost sabiħ, hux veru. Ġesu illi mad-dixxiepli tiegħu imur f'Ċesarja ta' Filippu f'dak l-inħawi u li dixxiepli jistaqsihom in-nies min jgħidu li jien. U d-dixxiepli jgħidu min jgħid li inti Ġeremija, Ġwan il-Battista, Elija, jew wieħed mill-profeti. Imbagħad Ġesu idur fuq in-nies, fuq id-dixxiepli u jgħidilhom imma intom, min tgħidu li jien? U jqum Pietru u jgħidlu inti il-Messija, inti l-Kristu, inti l-iben tal-ħaj. U Ġesu jgħidlu inti Pietru u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi. Vanġelu sabiħ, imma t-talima jew l-importanza qiegħed fid-dettalji bħal ma jiġri ħafna drabi fil-Vanġelu, fid-dettalji. Għaliex interessanti li nkunu nafu Ċesarija ta' Filippu x'kienet u fejn kienet. Ċesarija ta' Filippu kienet il-belt l-iktar estrema fil-Palestina. Il-belt li qiegħda fuq il-frontiera mal-artijiet l-oħra. Hija belt li fija hemm taħlita ta' Lut u ta' pagani, ta' Griegi u ta' Lut. Hija belt li fija ma ssibx il-ludi tipiku ta' Ġerusalem. Hija belt ta' ħafna taħlit, ta' ħafna idejat, ta' ħafna lingwi u kulturi differenti li jiltaqgħu. U Ġesu x'in qed jistaqsi lid-dixxiepli tiegħu in-nies min jgħidu li jien, Ġesu qed jinkludi lin-nies ta' Ċesarja ta' Filippu. Nies li kienu differenti minn nies ta' Ġerusalem, li kienu differenti mill-ludi tipiku. U xejn id-dixxiepli jiġu b'dawk ir-risposti, inti Ġwan il-Battista, inti Ġeremija, inti wieħed mill-profeti. Qegħdin jużaw lingwaġġ li kien jiftijem Ġerusalem għax dawk kienu l-kategoriji ta' Ġerusalem, imma f'Ċesarja ta' Filippu dawk il-kategoriji ma jiftemux. Għax in-nies ta' Ċesarja ta' Filippu forsi bil-kemm kienu jafu min kienu l-profet, jaħseb wara min kien Ġwanni il-Battista. Qegħdin taraw id-dixxiepli qegħdin jagħtu risposta f'kuntest differenti u ma ndunawx li l-kuntest inbidel. Taw risposta li kienet tajba x'imkien ieħor, Ġerusalem, u ma ndunawx li f'dak il-post fejn kienu qegħdin ma kienx tagħmel sens. Ma tiftihemx. U Ġesu jistaqsi jerġa' lid-dixxiepli intom min tgħidu li jien u jqum Pietru u jgħid inti il-Kristu, l-iben talla il-ħaj. Dak li qal Pietru kien ikkonsidrat bħala dawa ġo Ġerusalem. Il-Kristu aktar il-qudiem qatt joqtluh għax qal li huwa l-iben talla. Mela ndunaw, Pietru jibdel il-kategoriji. Jinduna li qiegħed f'post differenti. Jinduna li qiegħed f'kuntest differenti. Jinduna li hemm bżonn ta' risposta differenti f'dak il-post f'Ċesarja ta' Filippu. U Ġesu jdur fuq Pietru jgħidlu jiena fuqek nibni l-Knisja tiegħi. Inti Pietru, li jekk inħarsu lejn it-test oriġinali bil-Grik qed jgħidu inti ġebla. Inti ġebla. U qiegħed nużak biex fuq dan il-post, fuq din il-blata ġo Ċesarija ta' Filippi jiena nibni l-Knisja tiegħi. Jiena għandi bżonn ta' nies jaħsbuha bħalek biex hawn nibni l-Knisja tiegħi. Mhux ġo Ġerusalem, ġo Ċesarija ta' Filippu. Il-belt tat-taħlit, il-belt differenti, il-belt fejn hemm il-Lut u l-Grik flimkien. X'ġebel għandu bżonn Alla, Ġesu, illum biex jibni l-Knisja tiegħu f'pajjiżna. X'ġebel għandu bżonn, x'tip ta' ġebel irridu nkunu aħna biex f'pajjiżna illum timbena l-Knisja ta' Kristu. U risposta tiddependi minn kif aħna inwieġbu għal dik il-mistoqsija. Min jgħidu n-nies li jien? U min tgħidu intom
illi jien. Għaliex ma nistgħux aħna nitkellmu minn Ġesu Kristu li salva u ma nikkonsidrawx il-kuntest li fih qegħdin ngħixu. Is-sitwazzjonijiet li aħna u n-nies madwarna jgħixu fihom. Ma nistgħux nitkellmu minn Ġesu Kristu li salva, liben Talla li jħenn u jsalva u ma nikkonsidrawx il-faqar li hawn madwarna. In-nies illi ma jistgħux ilaħqu mal-ħajja. U ma nikkonsidrawx pereżempju l-prekarjat fix-xogħol. In-nies illi jaħdmu b'kundizzjonijiet ta' xogħol mill-iktar fqar, mill-iktar baxxi. Ma nistgħux nitkellmu minn Ġesu li salva, liben Talla l-ħaj u ma nikkonsidrawx għall-affarijiet. Ma nistgħux nitkellmu u nwieġbu dik il-mistoqsija Kristu int min tgħidu li jien in-nies għalihom jien min jien. Jekk aħna ma nikkonsidrawx pereżempju l-aspirazzjonijiet taż-żgħażagħ tagħna, il-biżgħat li għandhom iż-żgħażagħ tagħna. Għalfejn jibdew il-ħajja minħabba l-ispejjeż, minħabba l-isfidi li l-ħajja iġib magħha. Ma nistgħux nitkellmu minn Ġesu liben Talla is-Salvatur li jġib il-paċi, il-ħniena, jekk aħna ma nikkonsidrawx pereżempju id-dwejja l għandna f'pajjiżna, is-solitudni, id-depressjoni, is-suwiċidju. Jekk aħna pereżempju ma nikkonsidrawx u ma nemmnux li Kristu għandu kelma għal persuni li kontinwament f'taqbida kontinwa mal-identità sesswali tagħhom, mal-ġeneru. Ma nistgħux aħna ma nitkellmu minn Kristu liben Talla l-ħaj li salva u ma nikkonsidrawx in-nies f'pajjiżna illi jabbużaw mis-sustanzi. Din hija realtà li ngħixu fiha. Min jgħidu n-nies li jien. Ma nistgħux nagħtu risposta għal dik jekk aħna bħal Pietru ma ndindunawx li aħna ngħixu f'dan il-kuntest, f'kuntest differenti. Aħna nistgħu nagħmlu bħal dawk id-dixxiepli, nagħtu risposti jidhru sbieħ li dejjem tajna, ma dawk m'għadhomx jiftehmu. Għax il-kuntest m'għadux l-istess. Aħna nistgħu nippruvaw inwieġbu dik il-mistoqsija u naħsbu li aħna din nitkellmu fuq in-nies temm barra u ninsew li aħna parti minn dawk in-nies. Illi jiena ma nistax nitkellem minn Kristu li salva lill-umanità jekk jiena m'iniex parti minn dik l-umanità u jiena wkoll salvat. Min jgħidu n-nies li jien? X'tip ta' knisja, x'tip ta' ġebel Alla għandu bżonn biex jibni l-knisja tiegħu fostna. Xi kultant il-pessimizmu huwa komdu. Huwa komdu li ngħidu d-dinja nbidlet u d-dinja ma tridx taf bil-knisja. Forsi l-verità hija bil-kontra, forsi l-Knisja ma tridx taf bid-dinja. Forsi aħna qtajna qalbna. U tuħ il-qalb huwa komdu għaliex jekk inti temmen illi Kristu jsalva llum u għal-liben Talla l-ħaj li jsalva llum ifisser li tittamel xi ħaġa. Ma tistax toqgħod bidejk fuq saqek. Fidi illi hija relevanti hija fidi li tiswa prezz. Fidi li hija irrelevanti hija fidi komda għax ma tagħmel xejn. X'tip ta' ġebel għandna bżonn biex nibnu l-Knisja illum. Ftakru u nieqafaw, Ġesu xjgħid lil Pietru. Huwa Alla li nebħek b'dan. Huwa Alla li uriek li għandek bżonn tibdel il-kategoriji tiegħek. Huwa Alla uriek li hawnhekk qiegħed f'post differenti. Alla illum kif qiegħed ikellimna. Alla illum x'tip ta' knisja irid minna f'Malta illum. In-nies min jgħidu li jien. Amen. Ejjew issa nqumu bil-wieqfa u nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. F'Malej wieħed Ġesu Kristu, ibel, waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl mid-dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina il-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħalġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem.
salbuha lina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba imqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben. Li huma jqimu mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fhom il-profeti. Fi Knisja waħda, Qaddisa, Kattolika, Apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnbiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Sħaħ fil-fidi li Alla jagħti wieden għat-talb tagħna, inqedu f'riġlejh it-talbiet tagħna. Għall-Papa Franġisku biex bil-grazzja tiegħek ikompli jmexxi b'imħabba u b'den il-Knisja li inti fdajtlu f'idejh nitolbu. Għall-mexxija tal-popli biex ixerdu t-tjieba tiegħek fid-dinja kollha nitolbu. Għalina il-koll sabiex dejjem infittxu li jinsiru narfuk iktar fis-smieħ tal-kelma tiegħek nitolbu. Nitolbuk mulej biex bl-interċessjoni ta' Omna Marija inti tbierek il-familji tagħna u tagħti l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil persuni li jduru bihom nitolbu. Nitolbu mulej Mister Ħanejn li twettaq it-talbiet tagħna inti li inti it-tama tagħna bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba għal dejjem ksibt għalik poplu u tajtu l-grazzja ta' l-adozzjoni. Kun twajjeb mal-Knisja tiegħek u għatija d-doni tal-għaqda u s-sliem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżuħħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fija u qassamt il-jiem u ż-żminijiet. Sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qiegħdtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla qiegħda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smewiet u l-art u mija glorja tiegħek. Ossanna fil-għoli ta' smewiet. Birek ġej fissem il-mulej. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħa l-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħ il-qawmin tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rodulek ħajra li x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitxokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna illi nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-benefatturi mejtin ta' din il-Knisja u fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini mqaddsa u Malla Marija mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha illi għexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Siedna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrilna l-muditna, ma naffru lil minu ħadd jarina, għaddaħalniex fit-tiġrib iżgħet isna. Eħlista nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-slim tiegħi. La tħarix lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li inti trid fija. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Tidħol taħt is-saqaf tiegħi, issa jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun effettna. Tqarbina tax-xewqaq, Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bil-mħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem Amen. If tu
nitolbu. Ħenna lina mulej u għatina fejqan sħiħ. Fit-tiba tiegħek għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li jinsiru noġbuk f'kollox bi Kristus Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-lejl it-tajjeb lil kulħadd.